Is-sena 2024 rat lil Malta tikseb rekords eċċezzjonali ġodda fil-qasam turistiku fejn saħansitra ġiet fost l-aqwa pajjiżi fl-Ewropa u fir-reġjun tan-nofsinhar tal-Mediterran f'termini ta' prestazzjoni turistika u kisbet rata ta' tkabbir ogħla minn destinazzjonijiet kompetituri. Dan tħabbar mill-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija Turiżmu Carlo Micallef waqt il-Konferenza Nazzjonali tat-Turiżmu f'Dar il-Mediterran għal konferenzi l-erba' filgħodu. Taħt saqaf wieħed din il-konferenza ġabret 20 ta' persuni ġejjin jew interessati fis-settur. Micallef ħabbar kif biżjed minn 3 miljun u nofs turisti li żaruna l-2024 kienet sena rekord ġdida s-settur tat-turiżmu f'Malta bżieda ta' 17.5% fuq l-2023. L-ikbar żieda kienet fix-xhur tax-xitwa fejn kien rata ola ta' żieda fix-xhur tax-xitwa meta tikkomparaw wkoll anke max-xhur tas-sajf u dik hija l-istrateġija tagħna li nkabbru t-turiżmu tul is-sena kollha. Suq Amerikan kif jaf kulħadd huwa suq sinjur li jagħtina turisti li jonfqu iżjed mill-leverage ta' turisti l-oħra u hemmhekk qegħdin nitfgħu riżorsi tagħna, qegħdin nitfgħu iżjed finanzi u anke riżorsi umani sabiex inkabbru l-attività tagħna mal-Istati Uniti u l-Kanada. L-Ewropa reġjun turistiku l-aktar popolari fid-dinja laħqet 747 miljun wasla internazzjonali s-sena l-oħra u rkuprat tal-livelli ta' qabel il-pandemija bżieda ta' 1% fuq l-2019 u b'5% aktar fuq l-2023. Malta kienet fost id-destinazzjonijiet li rkupraw bl-aktar mod maġġel mill-ar kriżi tas-settur u mhux biss qabżet il-livelli ta' qabel il-pandemija iżda kisbet rata ta' tkabbir ferm aħjar. L-jieli li t-turisti għattu fostna laħqu kważi 23 miljun fl-2024 bżieda ta' 13% fuq is-sena ta' qabel, waqt li l-infiq totali rreġistra l-ogħla rata ta' tkabbir ta' 23.1% fuq l-2023 fejn kull medja għal kull turist żdiedet minn 897 miljun euro għal 924 miljun euro. Id-dejta pubblikata mill-UN Tourism tindika li fost id-destinazzjonijiet fir-reġjun tan-nofsinhar tal-Mediterran Malta reġistrat l-ogħla rata ta' tkabbir fi dħul tat-turiżmu bżieda ta' 22%. Micallef saħaq li dan is-suċċess ma ġiex mix-xejn iżda mill-ħidma sfiqa tal-ħaddiema fl-awtorità fejn fost l-oħrajn u b'ħafna modi promovew lil Malta f'pajjiżi oħrajn. Il-Polonja kienet l-aktar pajjiż li kellna żieda minnu segwit mill-Ungerija, l-Olanda, r-Renju Unit, l-Irlanda, l-Belġju, l-Awstrija u saħansitra l-Istati Uniti tal-Amerika. Iċ-Chairman ġdid tal-MTA Charles Manjon fl-ewwel diskors tiegħu tenna l-impenn tagħhom sabiex pajjiżna jibqa' jattira turisti ta' kwalità. Min-naħa tiegħu f'messaġġ fil-konferenza deputat Prim Ministru Ministru għat-Turiżmu Ian Borg saħaq li r-riżultati pożittivi tal-2024 huma prova ċara tas-saħħa u r-reżiljenza tas-settur turistiku Malti. Irridu nħarsu l-qudiem u anke nippjanaw x'futur irridu għal din l-industrija. U allura numru ta' diskussjonijiet li wasluna għal deċiżjonijiet importanti dejjem inżommu f'moħħna il-kwalità, is-sostenibilità.